Sharon, meta tidħol fid-dar tiegħek ma l-ewwel tinnota elementi li għandhom x'jaqsmu l-Ingilterra mal-familja reali, imma għal xiex tħossok daqshekk devot, għal xiex tħobb tissegwi daqshekk il-familja reali? Ngħidlek il-verità naf minn fejn bdiet. Jista' jkun il-fatt li id-daddy tiegħi kien fin-Navy, allura dejjem kien hemm tul ħajjitna kemm għadna sal-ġurnata tal-lum daqqa ġej xi ħadd mill-Ingilterra li kienu ħbieb tiegħu, allura jisna għandna dik ir-rabta mal-Ingilterra fil-fatt għandi anke hija li twilet hemmhekk. Mal-familja reali għal xiex issegwiha daqshekk? Jiena bdejt il-fatt li jiena rafna television Ingliż, BBC u dokumentarju, meta tara fuq ir-Reġina, jien nara ħafna bħala role model għalkemm ħafna u min jikkritika li forsi tgħix il-ħajja rikka, imma din il-mara sagrifikat ħajja tal-Ingilterra. Minn din l-ammirazzjoni inti bdejt ukoll iġġemma affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-familja reali din naraw hawnhekk ukoll il-kelb. Il-korgi li huwa il-Reġina għandha ħafna korgis, fil-fatt huma l-aħħar li se jkollha għaliex qed tħasseb twassli qed tikber. Anka il-living room għattinna li dan it-tip ta' sufan huwa sufan simili għalli għandha wkoll ir-Reġina. Ovvjament wieħed mill-living rooms tagħhom għax Buckingham nafu li hemm over 200 rooms. Chesterfield u dat tip ta' sufan jgħidulhom Chesterfield huma mal-Ingliżi huma assoċjati ħafna x'huma ovvjament huwa salott Ingliż. Ir-Reġina għandha wieħed simili, ma jidhirlix li hu dal-kulur imma simili tagħhom f'wieħed f'waħda mill-living rooms li tgħix fiha. Li dawn huma wħud mill-iktar biċċiet tal-kollezzjoni għal qalbek, forsi tista' tispjegana wkoll is-sinifikat warahom. Okej, mela, fil-fatt dawn huma kif qedlek il-kollezzjoni għadni kemm nibdija tagħtiex il-souvenir uffiċjali li joħorġu ta' xi tiċirjali huwa ta' William u Catherine u tal-engagement, u mbagħad wara jom ġew ovvjament ta' Prince George li tajjeb ngħidhom ma jkunux huma biss, daw toħroġ kollezzjoni sħiħa. U ta' Princess Charlotte. Bħala xi ħadd li tħobb ħafna kemm l-Ingilterra u anke l-familja reali żgur li l-btajjel f'dan il-pajjiż ma joqsux ġvera. Fil-fatt l-unika post li mmur rari tismani ngħid sera x'imkien jekk mhux xi ħaġa li għandha x'taqsam ma' xogħol jew xi ħaġa oħra, ma normalment kull sena rrid nitla' l-Ingilterra. Nitla' diversi raġunijiet, nitla' ball-futbol, nitla' mor nara kunċerti u rock, allura nassoċja kollox, nipprova naqqat kollox f'dik il-btala. Ovvjament, ma jonqos li kif nasalna mill-iżjara, mor Buckingham, jista' jkun ma jkun hemm xejn għaddej, jista' jkun hemm changing of the guards, imma l-fatt li mmur anke sempliċiment ngħaddi minn hemm jew li mmur il-ħanut tagħha ta' ovvjament ta' Buckingham għalija tkun biżżejjed. Ma jonqos li nsaqsik xer nara mill-familja reali kollha min hu jew min hi l-favorit tiegħek. Apparti Reġina, Prince Harry. Narah down to earth, forsi għax m'għandux il-peace ta' ovvjament ta' li ħajkun next in line. X'taħseb minn forsi dawk li jgħidu li isma' wasal iż-żmien li l-familja reali tispiċċa? Ma naħsibx li l-Ingliżi jaċċettawha. Bħala fan kif jiddispjaċik? Ħafna. Ma nixtieqx li qasna ħolhom.